ser jiġi mwassal bl-isbaħ xewqat ta' Beauty Wisdom, il-Katalan, Game Breaker u Your Beauty Essence. Antonello Bele semmilkom jagħtikom merħba għall-54 programm mis-sensiela botta u risposta fejn il-lejla ser nibdew nagħtu naqra ħarsa lejn il-kompetizzjonijiet Ewropej illi ser jibdew il-ġimgħa d-dieħla bil-UEFA Champions League ukoll l-UEFA Europa League u il-UEFA Conference League. U għal dan il-għan l-lewm għanna l-għanet il-mistiden residenti Roberto De Brincati li jgħadku minna għatmana issa. Roberto, nsellimlek. Sellimlek Antonello, nsellem il-mistednin li għanna din il-ġimgħa u l-daw kollha li tisegwuna bħal dejjem. U mana wkoll għandna l-ewwel which familjari magħkom qed nirreferi għal YouTuber Milanista Joseph Magri. Nsellimlek Antonello, nsellem isħabi kollha li ħajkunu u l-segwaċi kollha tagħna. Għandna wkoll żewġ rappreżentanti minn żewġ supporter clubs lokali, għandna Sannut li qiegħed hawnhekk minn Napoli Club Malta u għandna l-segretarju tal-Bayern Munich Supporters Club Malta Patrick Pak illi ġobi nitsa nixtieq nirringrazzja illi l-lejla qegħdin jingħaqdu magħna għal dan il-programm. Grazzi Antonello. Grazzi lilkom. Għas-soltu nfakkarkom li jekk tixtiequ tingħaqdu magħna, intom tistgħu tagħmlu dan fis-sezzjoni tal-kummenti li għandna miftuħa għalikom apposta fuq il-pjattaforma tal-Facebook Live tagħna. Matul il-programm tal-lum ukoll se nkunu naġġornawkom fuq id-diversi avvenimenti sportivi li hemm għaddejjin bħalissa madwar l-Ewropa tista' tgħid hekk. Premier League Darts, Michael van Gerwen 6 naspin l-erba' il-kwart tal-finali tat-tieni lejl li hemm bħalissa dej ġewwa Berlin. Mill-FA Trophy u mbagħad London Spartans jinsabu vantaġġ ta' 2-0 kontra Gudia United, Elonai Fraters da Silva u Luke Montebello jkunu l-scorers għat-tim ta' Luciano Zawri. Mela, nibdew bħas-soltu bl-introduzzjoni għat-tema tal-lejla flimkien ma' Roberto De Brincat. Roberto, fidejk. Grazzi Antonello, nerġa' nsellem il kulħadd għal darb'oħra. Bħalma spjegajt tajjeb inti fil-introduzzjoni tiegħek, din il-ġimgħa ħaniddiskutu il-kompetizzjonijiet Ewropej li wara l-waqfa li kellna ħjerġgħu jkomplu din id-darba bil-fażi eliminatorja. Ovvjament, differenza mill-gruppi u dan qed nirreferi għal kull kompetizzjoni mhux għaċ-Champions League biss. Din hija fażi mill-aktar interessanti fejn ovvjament kull tim irid jagħti l-aħjar tiegħu fuq 180 minuta. Fil-fażi tal-gruppi ovvjament jekk tim jiżbalja logħba għandu l-logħbiet ta' wara biex jerġa' jirpilja. Din id-darba ovvjament logħba fuq żewġ legs, ovvjament tim irid jagħmel l-aħjar tiegħu biex jikseb il-kwalifikazzjoni għar-round li jmiss. Għandna logħbiet interessanti, speċjalment fiċ-Champions League, Inter Atletico Madrid, Napoli Barcellona, Porto Arsenal, huma kollha logħbiet interessanti. Forsi fuq il-karta Manchester City għandhom l-iktar konfront faċli meta jiltaqgħu kontra Copenhagen tad-Danimarka. Paris Saint-Germain jilqgħu ir-Real Sociedad li niftakru li eliminaw lil Manchester United. Ovvjament hemm logħbiet pereżempju PSV Dortmund li nara bħala partita bilanċjata, żewġ timijiet offensivi. Għandna Leipzig kontra Real Madrid, tim li ovvjament dal-aħħar stabbilixxa ruħu fl-Ewropa kontra l-qawwa tal-ġiganti Spanjoli. Jiġifieri għandna taħlita ta' logħbiet interessanti. Fl-Europa League ukoll hemm logħbiet mill-aktar interessanti, jiġifieri Feyenoord Roma, Milan Rennes,
Ġifieri hemm logħbiet li ovvjament ħajattiraw l-interess ta' ħafna. Nistennew li jkollna ovvjament futbol tajjeb, futbol pożittiv u ħadd ma jista' jazzarda ovvjament x'jista' jkunu riżultati ta' dawn it-tip ta' logħbiet anke peress li l-forma u l-furtuna huma elementi mill-aktar importanti li eventwalment iħallu impatt fuq ir-riżultat finali tal-logħbiet u fuq min jikkwalifika għar-round li jmiss. Grazzi Roberto ta' dina l-introduzzjoni illi tajtna u nixtieq nibda mal-panel b'domanda ġenerali għalissa qabel ma nidħlu fiktar dettall. Mela, it-tema li poġġet għal dan il-programm hija opportunitajiet ta' glorja għal diversi timijiet fl-Ewropa. Minn dak li rajtu sissa fit-tliet kompetizzjonijiet. Taqblu ma dan l-statement taħsbu li din is-sena hija waħda miftuħa fejn jidħlu ċansijiet ta' rebħ għal diversi timijiet jiftaħarhom ikompli Patrick u jalaq Joseph. Grazzi Antonello, thank you, grazzi tal-istadina u grazzi l-sħab li għedin fuq il-panel illum. Bla dubju, il-kompetizzjoni Ewropej dejjem ikunu ċans ta' glorja għal numru ta' timijiet. Għan għal dawk it-timijiet li sejrin taj fil-kampjonat tagħhom u jkomplu jibrillaw fil-kompetizzjoni Ewropej. U mbagħad minn naħa l-oħra jkun hemm dawk it-timijiet li forsi ma tant sejrin taj fil-kampjonat u hawnhekk nitkellem fuq it-tim tagħna fuq in-Napoli li forsi fil-kompetizzjoni Ewropej isibu ċans li jirkupraw forsi u jerbħu xi ftit points ma' supporters tagħhom. So, bla dubju hija opportunità, hemm ċertu timijiet ukoll li forsi pas-sena l-oħra rajna jinnaf jekk nhom it-timijiet Taljani, Fiorentina li kellhom iċ-ċans iraw sal-final, ir-Roma sena ta' qabel irebħu l-Ewropa, irebħu l-Conference League u mbagħad reġgħu telgħu final fl-Europa League. So, hemm diversi timijiet u hemm diversi opportunitajiet fejn il-kompetizzjoni Ewropa tagħti ċertu feeling li forsi fil-kampjonati domestiċi jisom ikunu xi ħaġa normali ta' kull nhar ta' ħadd, ta' kull nhar ta' sibt, imma mbagħad meta tidħol għall-Ewropa ikun hemm ambjent differenti u mbagħad speċjalment jekk tuħu ċertu timijiet jiena dawk iż-żgħar bħal tal-Conference League u tal-Europa League. ċertu timijiet dawk li sejħu forsi kbar ikollhom daw it-tipo trappoli li jmorru jilagħbu kontra daw it-timijiet kemm sejħa naqra iżgħar u mal-ewwel mbagħad isibu sehma għax jew jinqalgħu jew jieħdu hard time kbir biex jikkwalifikaw għar-round li jmiss. Patrick. Naqbel ħafna ma li qal Aaron, jiena naħseb illi tul is-snin li nara l-futbol tifhem illi il-motivazzjoni ta' ħafna timijiet meta tiġi biex jilagħbu fl-Ewropa qishom jinbidlu għax hija xi ħaġa totalment differenti. Tara teams ma tarafhomx fil-lig, ma tarafhomx fis-sens li jkunu naqra deludenti fil-lig nazzjonali tagħhom, meta jiġu għall-Ewropa il-players jimmotivaw ruhom immensament għal l-istess team li qed jilgħu jerġgħu jmorru fil-lig u jerġgħu jibqgħu kultant ma jilagħbux skont l-aspettattivi tagħhom. Jiena naħseb li xorta, pereżempju Champions League xorta nħoss illi hemm tnejn tliet timijiet illi huma ngħidu favoriti ħafna illi ikunu fir-rebħa finali. Però fl-aħħar mill-aħħar dawk li qegħdin eżatt warahom ħajkunu għamlu l-ebda sorpriża enormi jekk huma ikunu avvanzaw ukoll. Is-sena l-oħra ħadd ma stenna lill-Inter jitilgħu final. Imma x'ġara, meta ġew mal-Bayern fil-grupp kienu kważi ma jeżistux, imma meta ġew mbagħad biex javvanzaw huma telgħu final u l-Bayern le. Ġifieri qed insemmi t-tim tiegħi imma fl-istess ħin. Tifhem imbagħad il-motivazzjoni kemm tagħmilek differenza fil-prestazzjoni tiegħek. U nafu l-kedda li taw il-Manchester City biex fl-aħħar il-Manchester City ħadu t-tazza. Fil-kompetizzjonijiet l-oħrajn inħoss li l-conference hija t-tazza ta' min huwa fit-tieni u t-tielet faxxa, għax fis-sens anki il-fatt li tikkwalifika għaliha, imma fl-istess ħin dina ma naf sentejn ilu ħadu għar-Roma ishom ħadu Champions League daw ir-Roma. ċelebrawha mentri fimni għal min huwa fil-futbol u ilu fil-futbol jaf illi mhux xi ħaġa daqshekk kbira. L-Ewropa li hija xi ħaġa differenti, hija t-tieni faxxa tal-kompetizzjonijiet internazzjonali
u min jirbaħ jilab fiċ-Champions League ukoll, ġifieri hemm għal xiex tilab u fl-istess ħin anke il-DNA ta' dik it-tazza hija l-Koppa UEFA illi mija xi ħaġa li hija tradizzjonalment magħna għal iktar minn 50-60 sena, ġifieri u l-prestiġju baqa' hemm. Ġifieri naħseb illi ngħidu Champions League qed nara favoritissimi. Fil-kompetizzjonijiet l-oħrajn kif qal tajjeb Aaron, ġifieri jaf ikollok tim li żalaq miċ-Champions League u qed jilgħab fiha u ħajsib imbagħad dawna illi kienu preparati iktar minnhom ġifieri biex javvanzaw f'din it-tazza. Il-futbol għalhekk sabiħ. Nisemmi wkoll qabel ma ndaħħal il-Joseph illi anke s-sena l-oħra West Ham United ħadu l-Conference League wara li kien ilhom wieħed suċċess Ewropew fuq minn 40 sena. Inkompli s-saħħa l-argument illi qegħdin nagħmlu. Joseph, Nsellem Antonello u semmija kollha mela. L-ewwel net qabel nibda biex nilweġġeb il-mistoqsija tiegħek, il-ħabib tagħna Aaron Sammut rigward Napoli qal illi bħalissa mhux għaddejjem minn fażi tajba, nispera li ma jrabbux l-enerġija nhar il-ħadd kontra it-tim tal-Milan. Le, bażikament Patrick Pax tal-Bayern semma punt importanti ħafna u għalkemm il-Milan issedin fl-Europa League rajtu wkoll fit-Champions League fit-tim tal-Milan ħansemmi fejn. Meta qelibna l-PSG 2-1 f'San Siro. 4 tim qabel konna ġejna mill-logħba mill-Udinese bl-iskor ta' 1-0 ġo San Siro stess. Kontra l-PSG rajna l-Milan jisom il-Milan ta' tliet Olandiżi. Eżempju, ġifieri hemmhekk naraw kemm u naħseb ukoll eżempju jekk plejer jista' jkun li forsi beħsiebu jiċċaqlaq ma' xi tim jew eżempju imur ma' timiet ta' livelli kbar bħal huma l-Bayern u Real Madrid, naħseb fiċ-Champions League hemmhekk jista' juri aktar xjaf milli fl-Italja ovvjament għaliex sfortunatament il-livell tal-futbol Taljan mhuwiex daqshekk u li bħal kompetizzjonijiet oħra Ewropew. Rigward aħna sfortunatament konna sfortunati ħafna ġejna fl-iktar grupp E li ġifieri ġejna punti ndaqs mal-PSG però għaddewna bil-gowl biex spiċċajna fl-Europa League. Però hija Eżatt, ġifieri bażikament li qed ngħid isna fl-Italja u fl-iks oħra u bejn itla fl-Ewropa jaf ikollok differenza kbira. Ġifieri u issa illi wkoll ġejja kompetizzjoni tan-Unjoni tal-Euro fis-sajf illi ġej. Plejer ikun irid juri xjaf meta imur fiċ-Champions League. U però kif qalu tajjeb sħabi ma jfissirx li għax eżempju tim sejjer ħażin f'pajjiżu ħajmur ħażin fl-Ewropa. Is-sena l-oħra ħadd ma stenna illi laqqas il-Milan u laqqas l-Inter ħajħdu semi-final u final u anke wkoll kienu għamlu pass tajjeb in-Napoli li waslu quarter finals. Ġifieri konnina ma naraw timijiet Taljani avvanzaw żmien u onestament kif qal tajjeb Patrick apparti li jiena Milanist, kulħadd qal li seta ħajkaxku l-Inter ħajkaxku l-Inter mentre fil-verità il-Manchester City kienu rebħu bidqanżi kontra t-tim ta' Inter ġifieri bejn li tlaf pajjiżek u li tlaf fl-Ewropa jaf ikun hemm differenza enormi. Trik, Bayern Munich sot il-favoriti li Champions League ta' dis-sena fil-waqt li rridu nsemmu l-istażun pożittiv li tkollhom Bayer Leverkusen fejn anki huma favoriti fost it-timijiet favoriti illi jirbħu l-Ewropa League din is-sena. Kemm inti konfidenti fuq iċ-ċansijiet ta' glorja li t-timijiet Ġermaniżi jista' jkollhom din is-sena? Mela, bħala supporter ma nistax ngħid li m'iniex konfidenti fil-Bayern u li avvanzaw. Bħala wieħed li nħobb nara l-futbol u hekk inħoss li l-Bayern dis-sena naqa' problemi li jista' jkun li ma jwaslux biex jalla nkun żbaljat, ma jwaslux biex javvanzaw sal-final. Bħala bnedem nissegwu l-futbol Ġermaniż? Bħala bnedem ninsegwu l-futbol Ġermaniż għax issa semmejt li wkoll il-Leverkusen. Il-Leverkusen ħadu dan il-coach Xabi Alonso illi dan u ex-player tal-Bayern, ex-player tal-Real Madrid, ex-player tal-Liverpool, nistgħu nifqu hemm, ġifieri da krem della krem dejjem lab. Ħadd Champions League mal-Liverpool u mal-Real, magħna falla l-ftit.
Però dejjem wasal semi-final. Huwa bħala plejer qed ngħid kien intelligentissimu, tekniku ħafna immens, u kellu coaches kbar. Issa li qed inċarġu f'daqqa waħda kulħadd iridu, kulħadd huwa ċerti li da ħajmur mal-Liverpool, kulħadd huwa ċert li ħajmur mar-Real Madrid, u minħabba li aħna l-Bayern naqra mdejqin nkun onest mal-coach ma' Tuchel, kulħadd qed jgħid li forsi aħjar nieħdu lilu kif jispiċċa l-istaġun, daqshekk huwa rikjest, daqshekk iriduh dan għax qed jagħmel affarijiet kbar bir-risorsi li għandu Leverkusen. Issa Leverkusen m'għandhomx il-plejers li għandhom il-Bayern, però fl-istess ħin bħala logħob minn mindu beda l-istaġun qed jilagħbu logħob attraenti ħafna, offensiv ħafna, possess ta' ballun qishom qed narhom qishom il-Bayern ta' Guardiola però aktar fast. U dan biex ntihom il-kumplimenti li ħaqhom. Jiġifieri m'għandhomx l-esperjenza, forsi biex jaslu sal-aħħar, jalla għax jiena nżomm mal-Bayern, però kieku llum ma nżommx mal-Bayern u jkolli nilgħab min ħajrbaħ il-Bundesliga din is-sena ngħid li fl-aħħar wara 11-il staġun il-Bayern ħajsibu kappell jiġihom wara 11-il staġun. Ngħidu l-istaġun li għadda wkoll fl-aħħar minn momenti tal-istaġun ħadu il-Bayern il-lig, però mhux għax ma kienx ħaqhom għax kienu battew naqra meta mhux suppost. Meta niġu għal Leverkusen dis-sena il-futbol li qed jilagħbu huwa futbol attrajenti ħafna, jtik pjaċir, jiskurjaw il-gows, għandhom dik il-never give up li rebħu 2 jew 3 partiti wara 90 minuta, dawk ikunu fissru 6 punti waħedhom, u issa qegħdin ġiex punti fuq il-Bayern u nhar is-Sibt fis-6:30 għandna l-clash li ħassir però ġo Leverkusen, ġifieri Leverkusen versus Bayern nhar is-Sibt, Leverkusen għalihom huwa tajjeb draw, u l-Bayern ishom bil-forsi iridu jirbħu. Draw nibqgħu kif aħna vera, però naħseb illi draw iktar jifavorixxi l-Leverkusen. Jiena naħseb illi l-Bayern ħajkollhom jattakkaw, u l-Leverkusen hekk tattakkhom għandhom il-ħarbiet ukoll tajbin ħafna, jiġifieri ħajkun Sibt eċitanti ħafna għall-Bundesliga, jiġifieri ħatkun il-match of the season probabbli din il-logħba ta' nhar is-Sibt. Fuq iċ-ċansijiet Għall-Ewropa. Min jieħu l-Bundesliga jew fuq iċ-ċansijiet fuq kif qed tara il-prospettiva ta' Bayern li Ok, ħanibda mill-Leverkusen fl-Europa League. L-Leverkusen fl-Europa League iktar ma javvanzaw iktar aħjar għal-Bayern għax imbagħad ikunu fuq ġiex fronti. Il-Bayern imdorrijin fuq ġiex fronti u tlieta, ġifieri, imma l-Leverkusen le. Barra minn hekk il-Leverkusen għandhom dik il-psikoloġija ta' kontrihom illi kull meta kienu tajbin ħafna dejjem ġew it-tieni il-Ġermanja. Kellhom tim tajjeb ħafna fil-bidu ta' 2000s u kienet prodezza biss ta' Zidane li ċaħdithom milli jieħdu Champions League. Pija kienu Fizmin Balak, ux vera. Balak, Novil, insomma kellhom players, Ramelov. Meta Zidane baħam fakkar għal dak il-gowl li jagħmel u xek. Meta Zidane għamel gowl għataħħom. Juventus jafu eżatt minn huma l-Bayern. Is-sena 2000 li jekk kienet dik il-final u xek. 2000 jew 2001 għandu dubju żgħir. Kienet għandu dubju. Imma l-Leverkusen naħseb kieku jiena to play safe nikkonċentra iktar fuq il-Bundesliga għax qed juru li qed iżommu. U l-Europa League jekk ħajjilagħbu għaliha għandhom ċans kbir għax qed jilagħbu futbol wis tajjeb u wis sabiħ. Issa niġu għaċ-Champions League Bayern, ovvjament jiena nispera li jibqgħu javvanzaw fuq il-Lazio suppost mhux se jkun hemm diffikultajiet kbar. Mhux inħabba l-Iktaljan, għax l-Iktaljan qed naraħtil għal fuq jiena bħala kwalità. L-Lazio nitkellmu żjed tard però. All right, mela mbagħad nitkellmu aktar tard. Mela biex javvanzaw il-Bayern jekk ma jibqgħux ikonna injury għax dan huwa staġun ta' injuries ukoll, ħafna injuries għall-Bayern. Jekk forsi ibattu l-injuries kompetittivi, jekk ħanibqgħu bl-injuries ġifieri u players kruċjali. Reċentement lifna wkoll issa raġa beda jitrejn dak id-difensur. Thank you Aaron li tajtuna ta' Napoli illi kien sejjer tajjeb immens fil-Bundesliga. U issa raġa beda jitrejn suppost li jerġa' jidħol dal-waqt. Ġifieri jekk innaqsu dak il-plejers li huma kruċjali, Bayern huma kompetittivi bla dubju.
Aaron Joseph, minna ħadakom nixtieq neżamina naqgħad ċansijiet li għandhom it-timijiet Taljani din is-sena. Sena l-oħra is-Serje A tellat tim fil-finali ta' kull kompetizzjoni, kien hemm ġiex timijiet oħra illi waslu sas-semifinali u tim ieħor illi għamilha sal-kwart tal-finali. Din is-sena temnu l-Serje A tista' tkompli fejn ħalliet fl-istaġun li għadda jibda Joseph u jilqa' Aaron darba. Ifibni, ovvjament naħseb illi kif qed is-sena l-oħra kienu avvanzaw ħafna, però tinsiex is-sena l-oħra kien hemm il-Milan mal-aħħar 16 li darba qegħdin fl-Ewropa League. Ħanitkellem naqa' fuq dak is-suġġett. Fl-Ewropa League Taljan hemm il-Milan u r-Roma. Sewwa. Sissa kif qed jidher l-ewwel ħaġa, l-ewwel grupp. L-Atalanta wkoll. U hemm l-Atalanta wkoll, ġifieri s'issa naħseb illi t-timijiet ħajrnexxielhom javvanzaw pass ieħor, però ovvjament ma minn tikla Polozz jiena ngħid għalija apparti naħseb l-iktar waħda diffiċli s-sena l-oħra kienet il-konfront kontra Napli, ġifieri fuq l-Ewropa League nemmen illi l-Milan nemmen illi għandha tkun kompetittiva u anke r-Roma ukoll. L-Atalanta nemmen illi ħad iffoka aktar kif ħadġib ir-raba post fl-Italja għax ovvjament tal-kemm l-ewwel tlieta qegħdin maqtuwajn ħafna fir-raba post hemm ġlieda tajba għar-raba post fl-Italja. U n-Napli wkoll jidher li għandha ċans tidħol mal-ewwel erba'. Però naħseb kif qed jiddu l-affarijiet jidher li hemm l-Inter li naħseb qegħdin jilagħbu futbol li huwa sabiħ ħafna. Ġifieri qed jilagħbu futbol sabiħ, ġifieri għandhom tim tajjeb, għandhom difiża b'saħħitha u nemmen illi għalkemm l-Atletico Madrid mhux avversarju nemmen li ħadkun 50-50. Però naħseb illi ħadkun iktar diffiċli biex it-timijiet Taljani avvanzaw fl-Ewropa u għaliex ovvjament hemm ħafna timijiet bħal Napoli, l-Atalanta u r-Roma li qed jiġġieldu biex jiksbu post mal-ewwel erba' fl-Ewropa u mbagħad hemm il-Milan li għalkemm huwa diffiċli għad hemm it-tama forsi illi jintrabaħ il-lig għalkemm huwa diffiċli immens, però nemmen illi jekk ikolli nażel nemmen illi l-Milan ħajkunu l-aktar tim illi ħajavvanzaw fl-Ewropa League u għax tajjeb illi ngħidu illi dik hija l-unika tazza illi m'għandhomx il-Milan. U l-Fiorentina fil-conference? Onestament kif qal tajjeb Patrick, ma tantx hija tazza li s'issa qed tingħata priorità, però naħseb fil-conference issib timijiet li huma tal-5 post, ġifieri timijiet li huma tal-livell tal-Fiorentina. Ġifieri jekk tara li l-Fiorentina tibqa' għaddejja b'riżultati negattivi fis-Serje A tara nemmen illi ħadd tkun waħda mill-main focus ta' Vincenzo Italiano biex iġib il-conference u jagħti naħseb Ministerial żball l-ewwel tazza Ewropea fl-istorja tal-Vjola. Ġifier nemmen illi minn dan l-aspett il-Fiorentina nemmen illi ħajkunu kompetittivi fil-Conference League. Sewwa wisq infakkar il-kulħadd ovvjament minn se jibgħat xi kummenti nippruvaw nżommu relevanti mas-suġġett. Qed nirreferi għal dak il-kumment li kelli nħassar ta' Alan Wilson Diogodo. Nippruvaw nżommu mas-suġġett illi qegħdin niddiskutu llejla. Grazzi ħafna. Aaron? Is-sena l-oħra naħseb kienet sena eċċezzjonali għall-futbol Taljan biex tara li it-tazzi kollha li kien hemm xi tim Taljan fil-final kienet sena eċċezzjonali konna ma naraw naħseb jiena mis-snin 80 jew il-bidu ta' snin 90 meta kont għadni ħafna eżar jiena. U kienu il-futbol Taljan kien fl-aqwa tiegħu għax kien hemm ovvjament ħafna iżjed flus fil-futbol Taljan. Illum ovvjament il-finanzi fil-futbol Ewropew ixxiftjaw, il-futbol Taljan m'għadux l-iktar wieħed b'saħħtu, hemm il-futbol Spanjol, il-futbol Ingliż u anke dak Ġermaniż sa ċertu punt uħud mit-timijiet. Però avvanzi kien hemm għax fl-aħħar snin dejjem kien hemm xi tim li jew wasal sas-semifinali jew wasal final saħansitra rebħu tazza bħal Roma, so avvanzi kien hemm. Tajli ħaġa li ħatibqa' ssir kull sena dejna għandi d-dubbi tiegħi, però hemm ċertu timijiet naf inhu bħal l-Inter jisom larġaw dis-sena qatt ikomplu fuq is-sena l-oħra. Ir-Roma li jisu għal daw it-tazzi ngħidulhom forsi ir-Roma nista' joboduni tas-sekonda faxxa wkoll ishom adattati għalihom l-istess bħal Fiorentina.
So hemm ċansijiet, però li jaslu sal-finali li jelbu mhix daqshekk faċli x'hekk tara minn hemm bħala timijiet anke l-Conference League biss issemmi hemm Real Betis, hemm l-Eintracht Frankfurt, Olympiakos. So hemm timijiet li xorta dawna jistgħu jagħtu hard time kbir lill-Fjorentina. Mbagħad għall-Europa League l-istess, hemm ħafna timijiet li jistgħu jkunu ta' ċertu sfida, għat-timijiet semmejna Leverkusen l-ewwel bl-dubju qegħdin hemm biex jikkompetu bil-kbir dis-sena. Però ħanedwa kif ngħid ngħid, jidher li hemm ċertu trend pożittiva fil-futbol Taljan. Jalla din tkompli għax ovvjament is-saħħa tal-futbol Taljan dejjem hija xi ħaġa li għandha tkun hemm fl-aqwa kompetizzjonijiet Ewropej u anke dawk dinjija. So li jibqgħu javvanzaw hija xi ħaġa tajba kemm għall-futbol kemm għalina li aħna nsegwu mill-viċin hawnhekk. Jalla jibqgħu sejrin fuq din it-trend. Mela, grazzi lilek Karone. Roberto, ma nafx għadu xmana, forsi ukoll biex nagħlqu din l-ewwel parti għandu xi kummenti u forsi xi domandi xi saqsi lill-panel ħalli mbagħad ħalli jekk dak Roberto. Jiena naqbel ma dak li qalu sħabi, ġifieri ovvjament. Din hija fażi kemm xejn delikata tal-istaġun, ovvjament il-kampjonati domestiċi mixin lejn fażi issa deċiżiva f'kull pajjiż. U ovvjament it-timijiet li ħajħdu sehem fil-kompetizzjonijiet Ewropej issa jridu jaraw kif ħajġġagiljaw b'aktar impenji li ovvjament ħajkunu fost il-ġimgħa. Jiena rigward sieħbi li semma fuq il-Bayern Munich, jiena naħseb li Bayern Munich għandhom skwadra mill-aqwa, ġifieri on paper tara t-tim li l-players li għandhom Bayern Munich huwa tim li ovvjament naħseb kulħadd jixtieq li jkollu t-tim tiegħu ta' dak il-livell. Però min-naħa l-oħra naħseb il-coach huwa question mark kbira, jiena onestament Tuchel qatt ma kelli grazzja miegħu, dejjem spiċċa bil-problemi kull fejn kien. Forsi għandu limitazzjonijiet ta' kif iżomm id-dressing room miegħu u maquda u forsi dan qed iħalli impatt ukoll fuq ir-riżultati qed ikollhom Bayern Munich għalkemm ma rridx inneħħi l-mertu lil Xabi Alonso lil Bayern Leverkusen tal-istaġun formidabbli qed ikollhom sa issa. U naħseb li Xabi Alonso ovvjament qiegħed next in line issa biex l-istaġun li jmiss jagħmel il-qabża u jmur jikkowċja ma' klabb meqjus kbir. Mit-timijiet Taljani jiena bl-livell tal-futbol Taljan mhux li naraħ li tjieb, onestament, ġifieri naħseb l-Italja għadhom ħafna l-bogħod minn kif kienu fi żmien 80 u fi żmien id-90, ġifieri il-kampjonat Taljan m'għadux daqshekk appealing kif kien qabel, hemm l-Inter li hawnhekk Antonello ngħidlek proset tar-rebħa 5 sħoqqa li għamiltu nhar il-Ħadd. Grazzi. Rajt ovvjament qed juru li huma l-aqwa tim li hemm bħalissa fl-Italja u naħseb li huma fil-livell tal-aqwa timijiet li hemm bħalissa fl-Ewropa. Ovvjament wieħed irid jara issa il-konsistenza kemm ħad tibqa' għaddejja wkoll fil-kompetizzjoni Ewropej. Ma ninsewx li ovvjament l-avversarju li għandhom l-Inter, ex-player tal-Inter stess li ovvjament huwa l-aktar coach imħallas ukoll fix-xena tal-futbol Ewropea u xejn ma tkun faċli għall-Inter li jikkwalifikaw kontra Atletico Madrid. Mela, grazzi lilek Roberto ta' dan l-intervent, se mmorru għal waqfa ta' reklami bqgħu magħna. Antonello, jekk ma Se mmorru jimpurta. reklami Joseph, mbagħad nibdew fit-tieni parti tal-programm. Xkolla nħedi il-time frames tagħna li rridu nżommu. Mela, se mmorru waqfa qasira ta' reklami, 3 minuti kemm naħdu tat-silma u nerġgħu nkunu lura magħkom sa tal-intant isimgħu il-messaġġi illi għandna mingħand l-sponsors tagħna, speċjalment dak intom supporters ta' Napoli. Hemm reklam li naħseb se jgħod ħafna għalikom. Aw magħna.
Multi Wisdom tal-Fgura għall-aħjar prodotti u servizzi ta' sbuħija. Żuru wkoll Nails by Xerawna fl-istess stabbiliment għall-aħjar servizz ta' trattament ta' dwiefer. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbu ta' kulħadd, post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21-800-997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. Partitarji ta' Napoli, partitarji tal-Arġentina, dilettanti tal-futbol in ġenerali, issimgħu sew, Game Breaker ser iġib statwa unika ta' Diego Armando Maradona, LP Bede Oro. Din l-istatwa, magħmula mill-ħadid u ta' dimensjonijiet 1:10, ser tkun disponibbli mill-aħħar ta' frar fl-istabbiliment ta' Game Breaker ġewwa Santa Venera għal prezz ta' €185. Għal daqstant, jekk tixtieq li jkollok din l-istatwa unika ta' wieħed mill-aqwa plejers li qatrat il-logħba tal-futbol, fittex ibbukja il-kopja tiegħek ta' din l-istatwa ta' Diego Armando Maradona biex ma toħroġx iddiżappuntat. Game Breaker, l-aqwa l-logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Valura t-tini parti tal-programm Botta u Risposta fejn lejla qegħdin niddiskutu t-tazzi Ewropej li ħajbdew il-ġimgħa d-dieħla. Nfakkarkom ukoll fil-sezzjoni tal-kummenti fejn għandna wkoll xi osservazzjonijiet illi s-segwaċi tagħna qegħdin jagħmlu sfortunatament ukoll. Xi ħaġa li maħniex speċi nagħmel imma li jkun hemm bżonn issir kelli wkoll nibbenja lil Alan Nifsu Tiogodo il għaliex baqgħej bil-kummenti li ma kellhom x'jaqsmu xejn mas-suġġett, nerġa' nagħmel appell ejja ħanżommu mas-suġġett u noħolqu diskussjoni kostruttiva anke magħkom is-segwaċi li qed intukom iċ-ċans u mbagħad kummenti irrelevanti intervar u mhux intervar dak imbagħad meta konna nitkellmu fuq il-kampjonat Taljan forsi kienu iktar relevanti għas-Serje A milli għas-suġġett tal-lejla, biss ma nixtieqx li nerġa' ikolli inċident bħal dan għax ma jagħmel ġid lil ħadd. Ma lilna u anqas il min jagħmel dawn il-kummenti. John Paul Xkembri tar-Remiċ u Xarlo Antonelli isellu għalik Joseph. John Paul ukoll jgħidilna forza Rabatejġek salada ejja ħanġibu rebħa dak huwa wkoll suġġett li Nsellmilhom. huwa irrelevanti għal-lejla. Mark Xkembri, ħansejjaħlu hekk, il-viċi editur tal-Kamra Sportiva u wkoll backroom staff ta' dal-programm, għandu domanda lik Petri. Illi Patrick, ma nafx qiegħed magħna wkoll ħankun nista' nteħħed domanda illi. Qed nisimak. Mela. Qed nara l-kumment fil-fatt ukoll, qed nara l-kumment. Mark Xkembri fil-fatt qed jistaqsik kemm taħseb li se tgħid jew tfixkel lil Bayern Munich fiċ-Champions League il-fatt li Leverkusen qed jiġġieldu fil-Bundesliga. Soltu tkunu iktar komdi f'dan il-kampjonat. Mark ukoll x'taqselni għalik Karon. Mistoqsija tajba ħafna. Naħseb it-tnejn qegħdin fl-istess ilma f'dak li huwa
Bundesliga, sija Leverkusen illi għandhom l-Europa League. U sija l-Bayern, minnu l-iktar tim li għandu iktar esperjenza jiġġieled fuq fronti iktar minn wieħed huma l-Bayern, mhux il-Leverkusen. Depth of squad hija favur il-Bayern, il-level tal-players li għandek riservi huwa ola tal-Bayern. Fl-aħħar mill-aħħar imma huwa ħadd ma jista' jmeri il-level tal-futbol li qed jilagħbu dis-sena il-Leverkusen issa. Narġa' ngħid illi naħseb illi l-elementi huma viċin ħafna ta' xulxin. Ġifieri ngħidu li minħabba l-esperjenza li għamil Bayern li għandhom il-Bayern iktar mingħajr ma nkun fan tal-Bayern qed ngħidha di aktar huma favoriti Bayern biex javvanzaw mill-Leverkusen, però ma jbiddel xejn. Jiena kieku Leverkusen kieku nikkonċentra fuq il-Bundesliga, dawna kif għatlek meta kienu viċin ħafna dejjem ġew it-tieni, ġifieri xi darba jridu jiksru dan il-jinx, ġifieri kieku jiena id-diriġenza tal-klabb nikkonċentra fuq il-Bundesliga u għandhom biex jibqgħu għaddejjin sal-aħħar għax uraw ħana statistika waħda li normalment meta jkun hemm timijiet li kif qal tajjeb ta' sinjur li jagħmel il-mistoqsija. Meta jkun hemm timijiet li soltu jimpikaw lil Bayern normalment sa jannar jibdew majnaw u mbagħad jibdew jinqataw bil-mod il-Bayern jibdew jinqataw minn wara l-winter break. Did darba l-Leverkusen għadhom hemm u għandhom opportunità kierpu nhar is-sibt illi ħajftħu gap illi jkun diffiċli imbagħad illi tlaħħaq miegħu. Dik iċ-ċajta wkoll illi fuq il-Bayern illi l-isem tagħhom mhuwiex Leverkusen imma huwa Neverkusen. Ma mhux aħna vintajni dak imma għandhom dika. Huma u x-Schalke huma kienu magħrufin illi meta jaslu fl-aħħar ikunu pratikament ħadu l-liku jitilfuh. Imma Eżattament, u dina fil-fatt ħanaħu ġest sekondi għax mhux soltu jkollna rappreżentant tal-futbol Ġermaniż. Xi ħaġa li taffaxxinani hija kif kull darba jkun hemm dak it-tim il-Borussia Dortmund, il-Hertha Berlin, il-Leipzig tas-sitwazzjoni li jkunu ras imbras mal-Bayern u mbagħad jiġi dak il-mument tal-prova fejn dawn ifallu l-Bayern jibħu mbagħad minn hemm il-Bayern ħarbu. X'inhu dal-fenomenu? Għadni kemm semmejta, ġifieri din is-sena tidher li mhux ħajġri. Mhux il-Hertha by the way, il-Union Berlin, għalkemm il-Union huwa l-klabb iż-żgħir ta' fil-passat mhux qed ngħidu. Il-futbol għalhekk sabiħ il-Union Berlin dik is-sena l-oħra kellhom staġun fenomenali, dis-sena qarrama għax daħlu fil-Champions League u marru l-baħar, kważi ħajqgħu. Jiġifieri tifhmu l-futbol inti Qabli ħassru bil-kambjamenti li għamlu ħassru dak l-ispirtu ta' jafu lil xulxin il-players u jilabu bċertu automatizmi li bil-players, tant players li ġabu ħassru kollox. L-esperienza hija tajba u l-Bayern ma ninsewx li dejjem ikollhom l-aqwa ħaġa li għandhom il-Bayern huwa d-deb tal-iskwad, ġifieri meta jidħol riserv ġieli tara l-Coman fuq il-pankina, ġieli tara Alfonso Davis fuq il-pankina, dawna players illi kif jitlu mhux naqqas jew dana, ġifieri iktar iżidu kienu speċjalment fl-era ta' Flick, is-sena u nofs ta' Flick. Meta kien idaħħal ir-reserves normalment fi 60 minuta, minflok inaqsu l-Bayern iżidu. Jitkeċċilhom player, jagħmilhom 4-4-1 ġifieri u minflok jitilfu jirbħu, dak kienu l-Bayern ta' ftit snin ilu. Dis-sena naħseb illi hemm naqra inqas għal diversi raġunijiet u naqbel ukoll mal-kollega tiegħi fuq Tuchel huwa question mark. Jiġifieri jekk ma laqatx il-min ma jżommx mal-Bayern laqas il-min iżomm mal-Bayern m'għandniex daqshekk appassjonati ta' Tuchel, ġifieri, imma ma jfissirx ukoll li jekk jirbaħ il-lig da ħajkun din is-sena speċjalment ħajkun għamel xi ħaġa tajba ħafna. Mela, sa għandna wkoll aġġornamenti ieħor minn ġewwa Berlin biex nibqgħu fit-tema Ġermaniża. Michael Smith 6, Gerwin Price 5 fil-Premier League Darts bħalissa minn logħba bejn Luke Littler u Rob Cross illi għad kemm bdiet. Premier EasyBet FA Trophy ħamu Spartans 2 Goody United xejn. Joseph, naf li kellek kumment x'tgħaddi qabel ma kelli ndaħħal ir-riklami, forsi tista' tgħidilna naqra x'kellek f'rasek? Kemm il-kollegi tiegħi Aaron u kemm Roberto li gwart li l-futbol Taljan qiegħed f'ċertu fażi lura naqbel magħhom 100%, però insejna
fattur wieħed li qed tiġi dil-ġimgħa. Nitkellem fuq it-timijiet ta' Milan u Inter illi daw illi qegħdin jippruvaw jibnu il-grounds tagħhom u sabu avversarju kbir li huwa s-sindku ta' Milan Emiliano Sala. Ġifieri Milan u Inter qegħdin jippruvaw jagħmlu il-grounds tagħhom biex forsi ġi Taljani jikkompetu fuq il-livell Ewropew. U qegħdin isibu qisu ħanejtek iswar mill-awtoritajiet Taljani. Ġifieri jekk l-awtoritajiet Taljani mhux ħajdaħlu f'moħħhom illi jekk il-klabs Taljani mhumiex ħajamlu kif għamlu Milan u Inter u kif għamlu tajjeb ukoll kif qed jippruvaw jagħmlu Milan u Inter u kif għamlu tajjeb ukoll il-Juventus fil-passat, Roberto, il-futbol Taljan mhuwiex ħajjieħu r-ruħ għaliex ovvjament il-flus li jagħmlu li qed jagħmlu Milan u Inter mill-grounds qegħdin jaqsmu percentaġġ ma' s-sindku mentri jekk inti jkollok il-ground tiegħek ikollok il-flus tal-biljetti kollha deħlin għall-klabb u hemmhekk tista' tagħmel skwadra ħafna iktar kompetittiva. Jiġifieri din hija waħda mill-fatturi li qed iżżomm il-futbol Taljan f'livell baxx. Din hija problema Joseph illi kienna dejjem biha żmien jiena qed niftakar fl-aħħar ta' snin 2006-2007 lill-President tal-Inter Massimo Moratti li kellu diġà pjanijiet imma dejjem kienet tsib il-ħitan saħansitra mis-sindku ta' Milan inċidentalment kienet ukoll tiġi minnu. Letizia Moratti fuq din hija problema li naqbel perfettament miegħek Joseph u li hija sfortunatament recurring ħafna fejn jidħol il-serje A. Lura it-tema tal-Milan, Petri. Bayern Munich kontra Lazio fit-tieni. Antonello, hekk ma jimportax nixtieq nagħdu kumment żgħir fuq dan is-suġġett għax il-Bundesliga hija magħrufa li l-clubs kollha għandhom apparti xi Union Berlin li għandhom ground żgħir, imma l-clubs kollha għandhom state of the art stadiums tagħhom. Issa l-Bundesliga għandhom naqra handicap għax għandhom is-sistema tal-50+1 insomma dan li jfisser li ċertu sponsors kbar mhumiex allowed li jieħdu over il-club, allura ma jistgħux jikkompetu tipo ma' Spanja u l-Ingilterra fuq hekk. Però fl-istess ħin jiggarantixxi wkoll stabilità u inqas djun f'dak li huwa overall tal-clubs kollha. Però l-istadium meta jkun l-istadium tiegħek jagħmilek differenza enormi. U tanti tik dħul illi inti taqtaw fi żmien qasir. Jiġifieri relattivament maħseb il-Bayern sa 10 snin wara l-stadium kien imħallas. Meta inti wara 10 snin ikollok il-stadium imħallas, apparti li toqgħod bilaqal u tixtri l-players mingħajr ma tikser il-bank, xorta inti kollok ċertu dħul u ċertu riżultati. Meta inti kollok il-ground imħallas, il-Bayern għandhom l-stadium 75,000 mibjuħ bil-qudiem għal 3 snin li ġejjin, dejjem 3 snin ikun mibjuħ. U kif allura jkun hemm il-biljetta x'ikun hemm il-cancellations u l-Bayern jafu jerġgħu jbigħu lil-fan clubs and whatever, aġenziji jew whatever. Imma huwa importantissimu u għalhekk naħseb is-sindku qed joġġezzjona għax ifhimni id-dħul li ħajnaqslu ħajkun kbir. Mu fl-istess ħin il-clubs illum u l-stadiums illum huma esperjenza, kulħadd għandu l-mużew tiegħu ġew l-istadium, għandek esperjenza anke sempliċement ma tifhimx il-futbol u tmur tagħmel it-tour tal-ground ta' club bħalma huwa l-Milan u bħalma huma Inter li dawn huma l-istorja tal-futbol Ewropew. U tajjeb, u kif qed jgħid tajjeb Petrik li naqbel miegħu perfettament, ħaġa oħra li ħajkunu qed jagħmlu Milan Inter ma nafx, jiġifieri bażikament il-mużew ħajjiġi kollu ġol ground. Biex iktar. Kif jgħid tal-Bayern. Kif jgħid tal-Bayern. Klab soħra bħal Barcellona. Dem l-esperienza li kelli jiena, Celtic. Real Madrid. Daw isiru meta inti tmur tara il-Belt Milan parti mill-itinerarju ta' bniedem normali li jgħid ħammur nagħmel it-tur tal-ground tal-Milan għax mistax bejn kemm hu sabiħ. Jiġifieri u għandhom x'joffri sija l-Milan u sija l-Inter għandhom ħafna x'joffru dak li hija tradizzjoni u f'dak li huwa ġifieri li min jaf x'mużew jistgħu jarmaw it-tnejn li huma. Eżattament, Volderi naħseb kulħadd il-ħamsa li aħna żgur li għandna esperjenzi ta' grounds oħrajn fejn stajna wkoll napprezzaw dan kollu jien nista' nsemmi il-Camp Nou, is-Celtic Park, Ibrox Park, mużewijiet ġol grounds tagħhom stess
Le hija ħasra li wkoll iż-żewġ timijiet ta' Milan m'għandhomx dan il-privileġġ minħabba sindku li ovvjament qiegħed jara l-interessi tiegħu u li żgur mhuwiex l-interessi taċ-ċittadini tiegħu. Nota qasira qabel ma nkomplu Benji Flynn antiċipana wkoll fuq it-tema tal-programm tal-ġimgħa d-dieħla illi ser ikun il-format il-ġdid tal-kampjonat Malti, format diskuss, volli qegħdin narmaw il-panel bil-mod, il-ġimgħa d-dieħla titilfunix għax ikun il-programm jaħraq ħafna fuq dan il-suġġett biss biex imorru lura t-tema ta' Champions League għaliex anke l-ħin qiegħed jafas. Patrick, Bayern Munich kontra Lazio fit-tieni round u naħseb sfida li ħatkun interessanti ser tkun dik bejn żewġ attakkanti. Harry Kane fuq naħa u Ciro Immobile fuq naħa l-oħra. Min taħseb ser ikun iktar deċiżiv minnhom? Mela, on a good day naħseb il-Lazio ma jibdewx mal-Bayern u ma rridx nitkessa ġifieri. Il-Lazio huma tim ta' qalbi tal-Italja għax jiena ħbib tiegħi ta' Ruma ma kollha Lazzjali nitla' darbtejn fis-sena ġifieri għandi ħafna affett għal-Lazio. Però nitkellmu on paper il-Bayern huma deċiżament superjuri mill-Lazio. Dis-sena però jiena dak biss ngħid issa nhar l-erba' ħajkun hemm Lazio Bayern ġo Ruma jien ħankun hemm. Li nista' ngħid hija li l-Lazio on a good day u l-Bayern on a bad day jistgħu jirbħu l-Lazio. Għax il-Bayern meta jfallu ċertu logħbiet jafu jkunu ħafna deludenti. Però narġa' ngħid li dan l-aħħar snin il-Bayern għallmuna il-motivazzjoni tagħhom meta jilagħbu Champions League hija totalment differenti u għandhom ċertu saħħa li timijiet tal-Lazio bħal-Lazio ma jinkwethomx. Narġa' ngħidlek bir-rispett kollu inti titilab il-prestazzjoni għolja tiegħek inkella qed tipperikola li tfalli wara kollox qed tilab away. Ġifieri ngħidu l-konfidenti ħafna li anki ġo Ruma il-Bayern jirbħu, però jridu jkunu attenti ħafna u ma jagħtux ċans bejn Ciro Immobile u Harry Kane. Nfakkar li Harry Kane, Ciro Immobile huwa attakkant kbir, lab fil-Bundesliga wkoll, però kien deludenti ħafna meta mar lura l-Italja, anzi qabel kien Spanja. Meta mar lura l-Italja qisu kiber u qed jilab lob tajjeb ħafna. Però Harry Kane huwa bir-rispett kollu għalkemm għandi rispett kbir lejn Ciro jiena Harry Kane huwa tutta un'altra koża huwa attakkant perfett qed jilgħab b'livelli ogħla minn ta' Lewandowski li nafu Lewandowski x'inhu ġol Bundesliga għandu rekord ġdid ta' 24 gowl fl-ewwel 20 partita dak huwa rekord ġdid għall-Bundesliga diġà fl-ewwel staġun tiegħu. U wkoll jiswa ħafna jagħmel ħafna assets u jagħmel ħafna xogħol apparti dak ta' pure striker. Ġifieri kuntenti ħafna bih u l-figuri juru illi qiegħed hemm mod l-aktar pożittiv u ma tistax tafdaħ jsiblek il-gowl b'ħakkatajn. Ġifieri ngħidu li overall naħseb illi l-Bayern ħajkunu minn fuq anki ġo Ruma. Aron, Napoli, se tilgħu kontra Barcellona fejn tafu li tridu tirbħu mhux biss biex tavanzaw f'din il-kompetizzjoni, imma wkoll biex fissaħħu ċ-ċansijiet tagħkom li taqbżu lil Juventus u tikkwalifikaw fit-tazza tad-dinja tal-klabs tas-sena d-dieħla li se ssir ġewwa l-Amerika fis-sajf. Taħseb li dan il-fatt għandu jservi ta' motivazzjoni biex Napoli jkunu jistgħu jkomplu l-avventura tagħhom dis-sena fl-Ewropa. Naħseb li l-motivazzjoni l-aħħar waħda jiktar għall-President tagħna De Laurentiis xonki semmi reċentement f'konferenza stampa tidħol din it-tazza tad-dinja tal-klabs. Il-motivazzjoni li hemm hija biss il-flus. Da hemm ammont sostanzjali ta' flus min jidħol fiha. Il-prestiġu nistgħu ngħidu mhux xi wieħed straordinarju din it-tazza tad-dinja tal-klabs filli kienet bejn żewġ temijiet u filli issa se jidħol kulħadd fiha. So il-motivazzjoni hemm qiegħda, imma jiena naħseb il-motivazzjoni kbira li hemm bħalissa fil-kamp Napoletan definittivament huwa li noħorġu minn din il-fażi kritika li għaddejjin minnha. Jekk din il-logħba ġiet is-sena l-oħra kont inkun ħafna iżjed ottimist. Is-sena l-oħra ħana in-Napoli kienu fl-aqwa tagħhom lob straordinarju, kulħadd isemmina fl-Ewropa, so
So it could have been much better last year. Dis-sena l-affarijiet inbidlu. Bidlu għal diversi raġunijiet, bħalissa tara l-ġurnali u l-Facebook huwa mifquħ, ħafna minnhom kontra l-President, kontra dak, kontra l-ieħor, kulħadd kontra xulxin. Ġifieri l-ambjent mhux xi wieħed feliċi. Però ngħidu dawn l-aħħar ftit logħbiet kien hemm żona ta' avvanz, mhux fil-logħb, mhux fil-kwalità tal-logħb, imma fir-riżultati kien hemm fil-fatt dawn l-aħħar tliet logħbiet ġibna 7 punti. So jekk tikkompara ma' ftit ilu, żgur ma konniex inġibu dak l-ammont ta' punti. Ġifieri xi ħaġa qed tiċċaqlaq. Ovvjament qegħdin mingħajr wieħed mill-aqwa players li għandna, Osimhen li bħalissa qiegħed fil-tazza tal-Afrika u għadhom kif kwalifikaw illum minn Niġerja jew l-bieraħ minn se żball għall-finali. So da bażikament għandna ġim oħra issa mingħajru. Suppost ikun laħaq daħal għal żewġ konfronti kontra l-Barcellona. Ġifieri dik għandha tina naqqas spinta xerġa' jkollna l-Osimhen, Kvaratskhelia, anke s-saġi lura, jarġa' jidħol Meret, forsi jidħol Oliveira, so jarġa' jidħol il-players. Minnaħa l-oħra ġifieri jekk anke tara l-Barcellona, iċ-ċansijiet forsi tagħna jiżdiedu ftit minħabba li fil-Barcellona, fil-kamp tal-Barcellona, mhux li għaddejjin xi brillanti għall-aħħar ukoll. Ġifieri jekk tara l-lista tal-injuries li għandhom ma tispiċċa qatt. Ter Stegen, Joao Felix, Naf Balde, Ferran Torres, Gavi. So il-ġimgħa l-oħra Xavi il-coach għadu kif ħabbar li sal-aħħar tal-istaġun mhux se jibqem. Qegħdin ittielet fil-kampjonat maqtugħajn mhux ħażin mir-Real Madrid. So huma mhux għaddejjin minn xi żmien feliċi laqqas, ġifieri dik. Naħseb jiena iktar dik milli il-tazza tad-dinja tal-clubs iktar dik għandha tkun il-motivazzjoni għax tant għaddejna minn xhur ta' dwejja u ta' nervi u ta' rabja li naħseb issa wasal iż-żmien. L-ewwel bdejna bl-mistoqsija kienet taħseb li t-tazzi Ewropej huwa ċans ta' glorja t-timijiet naqbel magħha perfettament għax bħalissa huwa ċans l-inqas forsi nerġgħu nġibu ftit minn dik il-glorja li tlifna f'dawn l-aħħar xhur. Meta tqis dan sa sena ilu, inqas minn sena ilu xhur. Kulħadd kien tisemmina fl-aqwa tagħna. So fuq dik. Bil-rispett kollu, voldi nafnu forsi noħloq naqra ta' argument noħloq ħafna kontroversja wkoll fil-paġna tagħna stess ma' kumiss supporters Napolitani ma naħseb illi ċertu dwejja u nervi setgħu ġew evitati kieku ma ttieħdu ċertu deċiżjonijiet. Ejja, dana ħanajdu kif inhi. Naħseb kien Ejja, li ara naħseb ara De Laurentiis tiġralu huwa l-sena l-oħra kien fl-aqwa tiegħu kulħadd tisemmih kemm hu bravu u mbagħad ġaru li fis-sajf u ta' persuna jiena ngħidu daqsxejn waħda egoċentrika li hu. Sewwa isma' jiena kapaċi mmexxi mingħajr ġuntoli, mingħajr spalletti, kapaċi mmexxi, kapaċi nażel jien il-players. U naħseb ma kienx ġust għax illum qed naraw ċertu riżultati. Ir-rabja hemmhekk fost is-supporters hemmhekk ir-rabja sfortunatament xi kultant toħroġ bla bżonn għax naqbdu ma' kull ħaġa u kull plejer tan Napoli huwa l-ar wieħed li jeżisti fid-dinja u kull plejer li kontrina huwa l-aqwa plejer li jeżisti fid-dinja, so ma nkunux oġġettivi. Jalla jiskurjalaw mela. Jalla jiskurjalaw jiskurjatna Osimhen. Apparti ċajt, imma naħseb hemm ċertu frustrazzjoni qawwija għax meta inti tqis. L-sena l-oħra kont jagħtem fuq net. U mbagħad dis-sena jagħtem mid-9 posti u s-7 posti li hemm qegħdin, ovvjament il-frustrazzjoni tikber. ċertu rabja hija mistennija, mhux ġusta sa 100% għax rajna ħafna timijiet, il-Milan stess rab kolleg, is-sena ta' wara kienu ġew il-5 posti minn żball, ġifieri l-Leicester jekk irdu nsemmu l-Leicester, tifhem ġifieri ġara ħafna. Jekk forsi naqbes għal kumment żgħir fuq il-grounds dana fl-Italja hija problema kbira u mhux problema biss għax is-sindku mhux sindku. Hemm tant kwistjonijiet politiċi involuti ġol ambjent Taljan li hija diffiċilissima. Taf kemm il-tim prova jagħmel il-ground tiegħu ibda semmi l-Milan, l-Inter, ir-Roma, aħna sal-bieraħ stess De Laurentiis għadu qatt jgħid jekk is-sindku ma jtinix ma nafx kemm ta' deadline il-ground sa ċertu żmien jien ħammur niftaħ ground
Afragola, ftit il-barra minn Napli. Ġifieri dana tant hemm kwistjonijiet politiċi marbutin istintivament ġol ambjent Taljan li hija diffiċli. Jekk mister żball, il-Juventus għandhom il-ground tagħhom dik kien żgur, għandu kun hemm l-Udinese u forsi l-Atalanta jekk mister żball. Sassuolo minn Sassuolo. Sassuolo, waħdiet, u tifhem mhux bħal ma semma Patrick u bnadi oħrajn. So dija diffiċli u naħseb jien ikun hemm ċertu interventi politiċi sejħulhom Taljani biex isiru ċertu affarijiet. Eżattament. U nifhem il-burokrazija u l-burokrazija fl-Italja kemm hi xi ħaġa ta' barra minn hawn. Mela, fatilna minuti qabel ma mmorru għat-tieni parti għat-tieni break pubbliċitarju. Joseph, nitkellmu ftit issa fuq il-Milan. Mela, issa ġejtu relegati fl-Europa League wara l-grupp illi minkejja kollox ħakom iġġibu riżultati pożittivi kontra Paris Saint-Germain. Issa, kif ser tużaw dawn il-tip ta' riżultati biex kontra Rennes jinslu bl-istess motivazzjonijiet li nżintu fihom fil-kompetizzjoni mill-ġuri fil-ħarifa? Ifim li naħseb jiena ikolli ngħid apparti li mal-Paris Saint-Germain kellna prestazzjoni ta' ma' Newcastle ġewwa l-Ingilterra, kulħadd jaf li mhux faċli xejn li tirbaħ tim Ingliż ġewwa l-Ingilterra. Però ħa nitkellem fuq il-logħba li ħassir bħallum ġimgħa. Mela, ovvjament kif qal tajjeb Patrick semma punt tajjeb fuq il-Bayern u Lazio, il-Bayern huma l-favoriti kontra Lazio. F'din l-istess logħba Milan huma ħafna favoriti kontra Stada Rennes. Jiġifieri hemm l-Istada Rennes minista żball jinsabu wara l-10 post il-Kampjonat Franċiż, it-12 jew it-13 il-post. Jiġifieri nemmen illi m'għandax tkun problema għat-tim ta' Milan biex navvanzaw għar-round li jmiss. Però xi ħadd minn sħabi hawnhekk semma illi l-futbol jaf ikun kelb, jiġifieri u il-Rennes bħalissa. Skużi? Id-disa post, jiġifieri ħadd ma jista' jgħid kif ħajjiġri, però hemm bżonn u suppost għax ovvjament Patrick fetaħ li ferita meta semma l-injuries. Aħna dan is-sena kellna 25 injury tim ta' Milan u suppost għandu jirritorna id-defensur Malik Ċjaw u s'issa jidher ukoll li fl-2024 fuq livell tal-Italja kull ma kellna draw u l-kumplament kollha reb. Jiġifieri naħseb jista' jkun illi sibna illi qegħdin insibu saqajna wkoll. Jiġifieri jiena naħseb ħanniżlu għall-logħba b'mod motivat u ħajaffettwa wkoll ir-riżultat ta' nhar il-ħadd. Tajjeb illi ngħidu illi ma Napli ġo San Siro ilna ma nerbħu jekk minister żball mill-2017, jiġifieri f'San Siro dejjem ituna kedda apparti ovvjament is-sena l-oħra irbaħna fiċ-Champions League. Jiġifieri s'issa minn kif qed jindikaw l-affarijiet jidher illi ħankunu mal-aħħar 16 tal-UEFA Europa League minn kif qed jidhu l-affarijiet, però kollox jista' jiġri tul il-logħba ġifieri. Tajjeb, Roberto, it-tieni closing comments minn naħa tiegħek fuq dan li tkellimna f'dat-tieni parti tal-programm? Jiena naqbel li bħalma semmew sħabi li waħda mill-ikbar problemi li hemm fl-Italja hi ovvjament il-kwistjoni tal-istadiums u dik titfaħħom lura meta kkumparat ma' timijiet bħal Ġermanja u l-Ingilterra. Ovvjament dan huwa fatt ta' burokrazija u ta' politika għal xejn il-klabs Taljani ħampu kemm jifilħu biex ikollhom l-istadiums tagħhom. Tajjeb ukoll li nirrimarka li fl-aħħar ġimgħat il-Gvern Taljan iddeċieda kontra d-dekreto krexxita li kienet jgħin ħafna lill-klabs biex jiġibu plejers minn barra l-pajjiż u ovvjament ikunu aġevolati. Kienu l-futbol Taljan jippruvaw ikissruh? Eżatt, jaġevolhom fil-las tal-pagi, ovvjament dik kienet tagħmilhom kompetittivi sa ċertu punt u dik kienet oħra ta' ħarta. Jiena b'kull rispett lejn sieħbi tal-Milan ma naqbilx li l-Milan ħajkwalifikaw awtomatikament. Jiġifieri it-tazzi Ewropej jalmuna li l-sorpriżi jseħħu
l-ebda tim għandu jieħodha for granted li ħajkwalifika anke jekk ħajlab kontra tim minn Malta, b'kull rispett Le, lejn jina kulħadd, ġifiri li jettija illi kif jidru affarijiet hemm ċans tajjeb illi kwalifikaw il mill-lista dar-Renea ma mill xejn definitivament fatta. Le, ma tistax tgħid ħanajdlek, Joseph, ma tistax tgħid kif jidru l-affarijiet, fis-sens on paper Milan favoriti. Però ma tistax tgħid kif ħadd iħroġ il-logħba, ġej mhux Le, dik forsi dik li rid ngħid jiena ġifieri qed Le, naqbel. ma li jibdew favoriti, iwa, ma ħadd ma jista' jgħid xi jiġri, ġifieri il-futbol huwa imprevedibbli, ovvjament dak huwa s-sabiħ tal-futbol fl-aħħar mill-aħħar, u ħanajdlek jekk ir-Ren waslu saw, mhumiex tim ta' min jarmihom żgur. Kemm qed jieħdu sehem fl-Europa League, però xorta waħda mhumiex tim ta' min jarmihom, jiġifieri u l-Milan kulħadd huwa konxju. Dal-istaġun kellhom ħafna diffikultà, hemm ħafna rumors madwar Pioli, x'ħajjiġri mill-futur tiegħu, right? U bidel is-sistema tattika kemm il-darba, kważi kull darba li jitlef il-logħba ta' wara jbiddel is-sistema tattika u dik mhux qed iżżomm konsistenza fit-tim. Ġifieri naħseb il-Milan dis-sena għandhom staġun diffiċli ħafna. Forsi l-Ewropa League kapaċi ssalvalhom l-istaġun jekk ovvjament jibqgħu għaddejjin u jkunu jistgħu jirbħuha. U l-Milan nafu li fl-Ewropa dejjem ikunu jġibu riżultat tajbin. Jiġifieri mhux ħanneħħi minn dak il-mertu, però xejn ma tittieħu for granted. Le, for granted l-ebda logħba ġifieri kiena kif tgħid tajjeb inti kull logħba jista' jkun fiha storja ġifieri dan. Ġifieri onestament din il-ġimgħa fil-FA Trophy ħadd ma sena li l-imġar ħajqalgħu l-Santa Luċija. Jiġifieri bażikament ma tista' tieħu l-ebda logħba for granted, ġifieri jista' jiġri kollox da bħal meta eżempju l-unika telfa li li għandhom l-Inter fil-kampjonat huma Sassuolo, tim li qed fil-qiegħ ġifieri daw it-timi żgħar. Sassuolo storikament ituhom dejjem jagħtuhom ħarta. Iwa, ma ovvjament kif qed jgħid tajjeb Roberto, jaf ikunu sorpriża ġifieri. Il-futbol dak għalhekk huwa sabiħ, ġifieri on paper il-Milan jibdew favoriti, però ma titti kulħadd for granted. Le, u mid-darba welfu. Finni mill-bqija jiena futbol Taljan kemm il-darba diskutejni, ġifieri jiena nibqa' bl-opinjoni tiegħi fuq il-futbol Taljan għadu lura, qed iżommu lura, sfortunatament bħalma jżommu lura il-pajjiż kollu, mhux fil-futbol biss. U ħansemmi punt ieħor, wieħed jiena ħanerġa' ħaġa kontra wieħed mill-idoli tiegħi li ħallina s-sajf li għadda Silvio Berlusconi, illi naħseb għalkemm ta' ħafna onur il-Milan, xtara l-Milan minn falliment u ġabhom wieħed l-aqwa timijiet magħrufin fid-dinja, u naħseb bis-saħħa politika li kellu qatt ma rnexxielu jasal biex jagħmel il-ground. Dik naħseb l-unika ħaġa li Berlusconi ma kienx jagħmel għall-Milan. Laqlibna fuq l-istadiums. U kellu ċans jagħmilha meta kien Prim Ministru. Ġifieri u m'għamilix. Ġifieri dak huwa punt ieħor li l-Italja jisom għaddejjin, dak il-kultura Taljana dejjem kienu dilettantistiċi fis-sens hemm ħafna korruzzjoni involuta, hemm ħafna aspetti ekstra kalċistiki li ovvjament jaffettwaw deċiżjonijiet li jittieħdu min-naħa tal-gvern u min-naħa tal-awtoritajiet. U naħseb anke mhux biex naqbad polemika, però meta nħolqot Calciopoli, inħolqot ban partikolari, però ħadd ma basar mill-mexxejja tal-futbol Taljan li Calciopoli ħadd kisser il-futbol Taljan. U eventwalment hekk saret u dak naraw ukoll anke fin-nazzjonal li għal darbtejn fil laqqas biss ikkwalifikaw għat-tazza tad-dinja. Jiġifieri l-futbol Taljan għaddej minn perjodu ikraħ, rajt l-Inter waslu l-final Champions League, timijiet oħra waslu final, il-Roma rebħu l-Conference League, però all in all, jekk iridu nkunu oġġettivi, il-futbol Taljan għadu l-bot minn kif kien fl-80s u fin-90s u naħseb fadallu ħafna biex xi darba jerġa' jilħaq dak il-livell. Jalla, kollox. Jekk nieħdu l-klassifika tar-rankings tal-kompetizzjonijiet Ewropej għal din is-sena, l-Italja qiegħda l-ewwel. U biċ-ċans li jekk l-Italja tibqa' l-ewwel iżdid tim ġdid fil-UEFA Champions League tal-istaġun li ġej. Volli tajjeb u l-ħażin kollu. Naħseb li t-timijiet Taljani xi ħaġa tajba qegħdin jagħmlu dis-sena fl-Ewropa. Ħanejdlek qed jiksbu riżultati, right? Però niftakru fil-passat. Meta l-futbol Taljan kien jiddomina l-xena kalċistika,
Ġieli dak iż-żmien kien hemm 3 kompetizzjonijiet Ewropej, kien hemm it-tazzi. Għamlu perjodi twal jirbħuhom it-tlieta li huma fl-istess staġun. Jiġifieri issa jekk inħarsu lura lejn l-istorja, il-klabs Taljani aktar Roma li rebħu l-Conference League ilhom ħafna ma jirbħu kompetizzjoni Ewropea. U dak huwa fattur li naħseb ta' min iżomm quddiem għajnejh u dak raġuni għalfejn jiena ifhimni minn bħali min iżomm mal-Juventus li jgħiruna li aħna l-iktar tim nitlifna finals tat-Champions League. Huwa minnu, ħadd ma jista' jinnegah, però fl-aħħar mill-aħħar Ukoll irbaħtu daqs Nottingham Forest. x'inhu huwa? Jgħidulkom ukoll irbaħtu daqs Nottingham Forest. Eżatt, jiġifieri Rispett kollu lis-supporters tal-Forest, devo diri. titfax kliem fħal in-nies ma Antonello, sax. Alright, għetlek ħaġa kont oġġettiv toqgħodx tajjarni biha, nifqu hemm. In-Nottingham Forest ta' min jara l-istorja tagħhom taħt Brian Clough għax naħseb għamlu bravura enormi, imma insomma. Eżatt. Imma il-punt tiegħi kien jiġifieri x'jiswa li l-Inter waslu final Champions League is-sena l-oħra? Ma jiswa xejn. La, naqbel miegħek Ma rebħuhiex. Jiġifieri il-futbol Taljan mhux qed jasal sa ċertu punt, però mhux qed jagħmel qabża fil-kwalità biex ikun jista' jkun l-aqwa fl-Ewropa. Ma ninsewx l-sena l-oħra, però wkoll Roberto, Fiorentina tilfuha fl-aħħar il-conference. Roma ġew misruqa fil-fema tiegħi u naħseb daw kollha li raw il-finali Roma Sevilla jistgħu jaqblu miegħi. L-Inter rajt tilfu il-finali imma wara li taw kedda kbira Manchester City volli naħseb xi naqa' progress. Hemm. Ma tistax tintervjeni fuq il-diskursata u qabel ma morru reklami. Ija, le, ara, di tal-futbol Taljan semmejni għal ukoll hemm ċertu trends pożittivi fil-sistema tal-klabs. U għal xiex, għaxa tiġibu ċertu players jgħidu ta' kwalità barranin, sewwa, kif semma qabel Roberto, però da mhux qed jirrifletti fin-nazzjonal. Inqalaw darbtejn fila fil-xismu fil-tazza tad-dinja u meta għaddew inqalaw fl-ewwel round għax bħala players Taljani mhumiex qed jitilgħu sewwa mhumiex qed jitilgħu. Issa fil-kamp Ewropew qatt jitbidlu xi ftit l-affarijiet, però still għadhom il-bot kif semma Roberto qabel ir-Roma ma rebħu t-tazza tal-Conference League is-sena l-oħra, qabilhom sa fejna fin kienu l-Inter li l-aħħar rebħu tazza Ewropea 2010. So għaddew 12 sena hija ħafna. 14. U għal xiex? Issa sena sentejlu samma 12. 12 sena ħareġ kien. Sewwa. Il-ħaġej l-futbol dan l-aħħar snin iktar minn qatt qabel, il-futbol sar business, sewwa. U l-business inti min jirnex tiżjed, min ikollu l-iżjed flus, min ikollu l-iżjed saħħa finanzjarja biex jimxu l-qudiem. U fejn qiegħda di? Qiegħda fil-xismu f'ċertu ċertu timijiet Ingliżi, ċertu timijiet Spanjoli u Ġermaniżi. Ibqija m'hemm xejn u l-PSG. Ibqija ftit li xejn. Jekk inti tara semma l-Milan u Berlusconi l-ewwel, once tara Berlusconi, il-Milan ma qabdux ir-ruħ, rebħu l-kampjonat, kienet nsejħula eċċezzjoni sewwa, imma ma qabdux ir-ruħ. L-Inter l-istess ħaġa wara tal Moratti sakemm raġgħu qabdu r-ritmu u sabu president ta' ċertu dana. Jiġifieri hekk naraw iċ-Chelsea illum sakemm kien hemm Abramovich iċ-Chelsea l-aqwa tim jieħdu t-tazzi Champions League qiegħdin illum sewwa għalkemm nefqu l-flus. Jiġifieri kif jgħidu illum il-flus imexxu l-futbol ukoll u narawha f'kullhom kien so qabel ma jerġa' jkun hemm ċertu backup finanzjarju b'saħħtu fil-futbol Taljan, fil-level ta' clubs, mhumiex se nerġgħu narawhom dik is-saħħa li kien hemm fis-snin 80 u fis-snin 90 meta hemmhekk kien hemm is-saħħa finanzjarja. Grazzi Aaron, morru għal-waqfa qasira ta' reklami, għandna xi kummenti oħra naqraw, logħbiet oħra nipprevedu, xejn ukoll nieħdu naqra tazzilma bejniet, tazzilma wkoll 3 minuti oħra nirritornaw għal tielet parti tal-programm. Għawana u għal-ista ismaw il-messagġi li għandhom xituna il-kumpaniji li qed jirreklamaw magħna matul dan il-programm.
Beauty Wisdom tal-Fgura għall-aħjar prodotti u servizzi ta' żburija. Żuru wkoll Nails by Xerawna fl-istess stabbiliment għall-aħjar servizz ta' trattament ta' dwiefer. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbu ta' kulħadd, post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21 800 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. Partitarji ta' Napoli, partitarji tal-Arġentina, dilettanti tal-futbol in ġenerali, issimgħu sew, Game Breaker ser iġib statwa unika ta' Diego Armando Maradona, LP Bede Oro. Din l-istatwa, magħmula mill-ħadid u ta' dimensjonijiet 1:10, ser tkun disponibbli mill-aħħar ta' frar fl-istabbiliment ta' Game Breaker ġewwa Santa Venera għal prezz ta' €185. Għal daqstant, jekk tixtieq li jkollok din l-istatwa unika ta' wieħed mill-aqwa plejers li qatrat il-logħba tal-futbol, fittex ibbukja il-kopja tiegħek ta' din l-istatwa ta' Diego Armando Maradona biex ma toħroġx iddiżappuntat. Game Breaker, l-aqwa l-logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Standby. Merħba lura t-tielet parti tal-programm Botta u Risposta fejn flimkien miegħi Antonello Abela mal-mistiedna residenti Roberto De Brincat u l-panel li għandna lejla, il-YouTuber tal-Kamra Sportiva għal Milan Joseph Magri, il-Segretarju tal-Bayern Munich Supporters Club Patrick Paċ u il-membru tan-Napoli Club Malta Aaron Sammut li niddiskutu il-tazzi Ewropej li ħajrġgħu jibdew fil-ġranet illi ġejjin. Aġġornamenti mill-Easyfet FA Trophy ħamru Spartans 2, Kudja United xej mill-MGM Premier League Darts li hemm bħalissa dejn ġewwa Berlin, Luke Littler żagħżugħ ta' 17-il sena jikkwalifika għal semifinali 6-5 kontra Rob Cross. Michael Smith jirbaħ bl-istess skor kontra Gerwin Price fil-waqt li Michael Van Gerwen jeleb il-Nathan Espinel 6-4. Bħalissa maddew ukoll il-logħba bejn Luke Humphries iċ-ċampjon tad-dinja u Peter Wright. Biex imbagħad minn hemmhekk ikollna il-kwadru komplet tas semifinali. Nfakkarkom ukoll li aġġornament fuq il-Premier League Darts joħroġ illejla malli il-kompetizzjoni tispiċċa jew kmieni għada filgħodu. Messaġġi illi wkoll daħlulna waqt il-programm u nħeġġukom biex tkomplu tikkorrespondu magħna u tinteragġixxu fid-diskussjoni illi hemm għaddejja bħalissa. Alfredo Turco u Mattias Camilleri iselmu ukoll lil Joseph Magri Nsemmilhom mill-qalb. u Sean Gadbalda kienu se jintroduċi wkoll is-suġġett li jmiss
fejn qed jgħidilna, qed jgħidli Atletico ħajtukom 3 Antonello issa fuq Nisperaw. Ovvjament bħala supporter tal-Milan qed nispera. Fuq Inter-Atletico nitkellmu żjed tard imma għaliex l-ewwel ħassoltu nerġa' ndaħħal lil Roberto lura fil-kredu din id-darba biex jispjegalna naqra tattikament x'għandna nistennew minn din it-tieni fażi tal-kamp ta' Champions League u tal-kompetizzjoni l-oħra Ewropej. Roberto fidejk. Bħalma l-ewwel dawn huma logħbiet li huma deċiżi fuq 180 minuta, ġifieri kull coach rispettiv irid jipprepara t-tim tiegħu mhux għal logħba waħda biss, imma ovvjament irid jara wkoll fuq żewġ logħbiet. Ġifieri f'logħbiet fejn tipo Inter Atletico Madrid pereżempju, fejn jidher li hemm bilanċ, naħseb ħanistennew logħba li tkun waħda tattika ħafna fejn it-timijiet jqogħdu attenti ħafna li ma jkommettu żbalji li kapaċi jkunu fatali, waqt li n-naħa l-oħra ovvjament it-tim ieħor ikun attent biex mal-ewwel żball li jagħmel l-avversarju jikkastigah. Min-naħa l-oħra ovvjament fl-logħbiet bħal tal-Manchester City li bla dubju jibdew favoriti kontra Copenhagen, naħseb li ovvjament is-City ħajuru l-qawwa tagħhom u jippruvaw jiddominaw l-avversarji tagħhom. Però naħseb all in all ħafna mill-logħbiet ħanaraw logħb bilanċjat, ovvjament goal kapaċi jbiddel l-andament tal-logħba għax bħalma kien pereżempju l-każ il-ħadd li għadda der evidenti li Allegri bida jilgħab draw u ovvjament kif sofrew il-gowl Juventus ma kellhomx reazzjoni denja biex ikunu jistgħu jsalvaw il-logħba u dan jista' jiġri wkoll f'dawn il-logħbiet ta' eliminazzjoni diretta li ovvjament ikun fihom ħafna tensjoni, speċjalment tat-timijiet li huma meqjusa bħala favoriti u dik kapaċi tħalli impatt sorprendenti u jalla ikonna logħb li jkun logħb sabiħ għalkemm forsi tnejt bil-kontra dak li għadni fit-ta' minuti ilu, però nistenna li ovvjament ikun hemm emozzjonijiet li jagħtuna sodisfazzjon bħala segwaċi tal-logħba tal-futbol. Grazzi wkoll Roberto ta' dan l-intervent. Aaron u Patrick, Porto Arsenal u Inter Atletico Madrid. L-aktar żewġ logħbiet bil-kwati li għandna fit-tieni round tal-UEFA Champions League. Taraw li jistgħu jiżviluppaw rihom dawn il-konfronti. Patrick, hu nitkellmu fuq Porto Arsenal u Aaron Inter Atletico. Porto Arsenal jidher li l-Arsenal minn kriżi li kienu qegħdin fiha f'Diċembru fej isom daħlu ġoħofra u ma setgħux joħorġu minnha, ma setgħux jilagħbu iktar ħażin. Isom qed jinqalgħu bil-mod il-mod, ma jfissirx se ħarġu minnha l-Arsenal għadhom tim bla center forward pur. Ma xtrawx u hija xi ħaġa li ħafna kritiċi tal-futbol qed jafsu fuqha li in the long run mhux se jibqgħu jiċċellenġjaw għall-Premiership. Żmien qed ingħa parir għax Arteta meta saqsew over and over dana minn ħajsolvi l-problema għallhom il-plejers kollha jridu jiskurjaw ma nibżgħu plejer wieħed. U jidher illi anki f'dak li huwa psikoloġikament bil-mod il-mod qed joħroġhom minn din il-ħofra għalkemm mal-Liverpool kienu fortunati, però l-fortuna fiċċewha wkoll. Ġifieri jiena f'dan il-konfront naħseb illi nħossni komdu li ngħid anke f'din il-logħba l-Arsenal away narhom illi għandhom ċans tajjeb li jirbħu. Anke minħabba l-fatt li tilajn issa bħala prestazzjoni jiġi raġgħu ndawru naqra dik ir-rotta ħażina li kienu u jarġgħu jidhru li huma mmotivati. Ma nħoss li Arsenal huma tim li jinqalgħu f'din il-fażi kif qegħdin anki din is-sena.
Ġifieri mhux qed narmel il-Porto għax il-Porto home b'saħħithom ħafna. Jiddependi l-attitudni li ħajħdu l-Porto meta jiġu biex jilagħbu din il-logħba. Jiena kieku ma noħroġx all out mal-Arsenal. Imma jiddependi ħafna l-attitudni ta' din il-logħba. Kultant għalkemm tkun home meta tilab ma' tim li huwa relattivament kbir fil-kamp Ewropew ma tridx tkun preżuntuż ħafna. Jiena kieku nilab kawt ħafna fl-ewwel ħaf biex nara kif tisvolġi il-partita. Dak kieku l-parir li nagħti jiena lill-coach tal-Porto, però ngħidu li nħoss li l-Arsenal il-gut feeling tiegħi hija li l-Arsenal anke din il-partita ħerbħuha. Mela, qabel ma nitkellmu fuq il-logħba Inter Atletico, Aron, parentesi sejra, għamilna stedina wkoll il-Real Madrid Supporters Club għal dan il-programm biex anki jkollna qampina minn Spanja. Sfortunatament din id-darba ma setawx jattendu, nisperaw li d-darba li jmiss il-rappresentant dan il-klab jibat ilna rappresentant għal ukoll dawn huma tip ta' programmi fejn nistgħu nistiednu l-klabs speċjalment Ġermaniżi u Spanjoli u aħna bħala Kamra Sportiva wkoll nieħdu pjaċir li jkollna Lipen differenti jattendu għal dawn il-programmi illi inxandru ta' botta u risposta. Mela, Aron, kellna l-xogħol il għalilna l-Atletico se jagħtu 3 lill-Inter, jiena min-naħa l-oħra naħseb illi hija logħba bilanċjatissima kemm nemmen illi fl-aħħar l-Inter jistgħu jagħmluha, Joseph qed jittama f'miraklu Colchonero, u inti Aron, tgħidilna. Kif qal John, Atletico ħajtu kom 3, jiena alright, mhux naqbel miegħu li ħajtu kom 3 hekk. Imma però Atletico Madrid naħseb jiena ħadu dawn l-aħħar snin. ħadu dik it-tipo ta' karattru tal-coach tagħhom, Simeone. Issa da Simeone ilu magħhom se jiżbal xi 10 snin u fuqhom u ħadu l-karattru tiegħu. Karattru ta' kif kienu meta kien plejer, ma jaqta' qalbu qatt, makak, jaf x'għandu jagħmel ċertu sitwazzjonijiet diffiċli u l-Atletico Madrid dawn l-aħħar snin taħt il-gwida tiegħu u rew dan kollu waslu sal-final ta' Champions League għal darbtejn, jekk ma se jiżbar rebħu koll anke l-Europa League, dejjem waslu f'ċertu fażijiet ta' tazzi Ewropej, rebħu l-League, so huma tim li huma stabbli ma l-aqwa timijiet fl-Ewropa għal dawn l-aħħar snin. So jiena naħseb Inter ġihom avversarju diffiċilissimu. Għalkemm Inter bħalissa dejn fl-aqwa tagħhom fil-kampjonat anki wara rebħa li kellhom nhar il-ħadd. Still ma jridux joħduha for granted li għandhom siqhom ġewwa. Jiena tlaqqas nofsi għandhom ġewwa għax Atletico Madrid kif Atletico Madrid li ħajbqa' ġienet sal-aħħar. Ejja ngħidu li forsi fil-gruppi Atletico Madrid kellhom grupp faċli, kellhom il-Lazio Feyenoord u Celtic, so forsi ħajja ma tantx batew. Però still qegħdin hemmhekk għal sena oħra. Fil-kampjonat qegħdin ma ta' fuq, qegħdin ftit maqtugħajn vera għal tal-kampjonat, però din hemm taħt ir-Real Madrid, Barcellona u s-sorpriżi tal-Girona. So hemm qegħdin. So jiena naħseb li tkun logħba diffiċilissima kemm home u kemm away, speċjalment għall-Inter away, għax fil-stadium tal-Atletico Madrid hemmhekk ħarġu daw il-grounds tat-Turkija biex niftehmu tal-Galatasaray jew il-Poxi Panathinaikos fi għandek jezek tħall hemmhekk ġoġu kif tajdu tagħna dei Leoni. Hija logħba il-sapport huwa vivaċissimu. Però naħseb ejja ħanajdu kif inhi, naħseb Inter anki immexxi mill-fatt li sena oħra bnew dik il-konfidenza kulħaddhom bħala mitlufa ir-rabta Champions League, però Manchester City jagħmlu hekk biex rebħu għandhom jibdew bħala favoriti. Però it will be a hard-fought victory. Mela, qabel ma saqsi domanda Roberto, domanda wkoll mill-lent ta' coach. Hamrun Spartans elbu lil-Gudi United 3-0 riżultat finali. Emerson Bruno Domingo jiskurja il-gowl tar-rebħa, il-gowl ta' 3-0 definittiv, il-riżultat kollha tal-FA Trophy flimkien ma' round-up joħorġu iżjed tard il-lejla. Smertu, kif l-istanza nsib domanda. Naf kemm l-Atletico huma tim illi huwa magħruf għad-lob
defensivist katenat ċar illi jħobb jilgħab il-coach tagħhom Diego Pablo Simeone. Għalkemm dan l-aħħar qed nisma' wkoll li l-Atletico jiebu f'dan il-livell ta' logħob u qed jilagħbu logħob naqra iżjed li jpaxxi l-għajnejn. Issa, inti kont flok Simeone. Approach kont tieħu għal dawn iż-żewġ logħbiet. Tilab tirrikorri għal tattika li jsejħu la park de bass, jew tipprova toħroġ għandna razzuri. Ifhimni, l-Inter iktar qishom jilagħbu aħjar bil-kontrattakk. Ġifieri jekk inti ħad toħroġ offensiv, l-Inter ħaddihom l-arma vitali tagħhom. Però min-naħa l-oħra hawnhekk ninżal kappell lil Inzaghi li l-Inter għandhom ukoll ball distribution tajba ħafna, għandhom moviment bla ballun kontinu, għandhom il-midfielders li huma kreattivi. Jiġifieri naħseb idealment ma tridx tħallihom ovvjament jilagħbu bil-ballun, però mhux li toħroġ b'mod offensiv. Fis-sens li orajt tilgħab logħba ta' possess, tilgħab logħba li tdawwar il-ballun, tipprova ssib l-ispazji għalkemm l-Inter jilagħbu bi-tlieta wara li mbagħad jiġu 5 mhux ħadd tkun daqshekk faċli. Però naħseb li tjagħmel Simeone hija li kif l-Atletico jitilfu l-possess ma jħallux lill-Inter jilagħbu l-ballun fuq Çalhanoğlu li huwa l-moħħ tat-tim. Jekk jirnexxielu jaqtal dak il-plejer mill-logħba xi ħaġa li pereżempju l-ħadd Allegri m'għamilx taħ il-libertà kollha biex ikun jista' jagħmel distribution tal-ballun kif irid, hemmhekk l-Atletico ħajkollhom il-problemi. Jiġifieri ovvjament jiddependi wkoll Simeone b'liema formazzjoni tattika ħajjilgħab għax għamel perjodu twil jilgħab 5 wara. Allura hemmhekk jekk inti ħatilgħab 5 wara, ovvjament għandu l-Morata u l-Griezmann quddiem u daw jippruvaw joħolqu xi ħaġa bejniethom. Hemmhekk ħajjiġri li l-wingbacks tal-Inter ħajavvanzaw iktar il quddiem biex ovvjament jirbħu l-ispazju li jħallu l-wingbacks tal-Atletico Madrid u kapaċi hemmhekk ikun hemm xi spazji mal-linji li jistgħu l-Atletico jisfruttaw. Mela, grazzi Roberto wkoll ta' dina l-intervent tattiku tiegħek. Joseph, nħarsu għalejn Ewropa League fejn tidraw naraw diversi konfronti bħal Feyenoord Roma, Galatasaray Sparta Praga, Shakhtar Donetsk Marsilja, ma ninsew ukoll il-fatt li fit-tielet round hemm timijiet bħal Liverpool, Rangers, Bayer Leverkusen, Villarreal, hemm ukoll timijiet li ser jidħlu issa fl-azzjoni bħalkom Milan, ukoll l-Sporting Lisbona, l-Benfica. Naħseb illi dan huwa sinjal il-livell fl-Ewropa li qiegħed jola anke minn sena l-oħra. Mela, mistoqsija tajba ħafna. Jiena lija, ovvjament, kemm jien insegwit il-kompetizzjoni, naħseb illi din is-sena hija l-aktar fejn livell għoli. Tgħidli għaliex. Mela, kif qal tajjeb l-ewwel Patrick, il-Leverkusen qed jilagħbu lob sabiħ jekk min istejjer żball forsi jista' jikkorreġini Patrick fil-Ġermanja għadhom unbeaten u x'hekk il-Bayern. Iva. Il-Bayern jew il-Leverkusen? Il-Leverkusen, sorry għax. Taba 28 logħba sa rekord. Jiġifieri għadhom unbeaten. Iva. Jiġifieri hemmhekk qegħdin jilagħbu jiena biex ikun naf in-nanu tiegħi Patrick huwa mal-Bayern jiġifieri biex jifraħ jalla telbħulhom nhar is-sibt li ġej. Jalla, ejja nferħu n-nannu, viva n-nannu. Hemm ukoll il-Liverpool. Il-Liverpool ħanagħmel enfasi fuqhom. Mela, first of all, naħseb li apparti it-telfa li sofrew mal-Arsenal, is-sibt li għadda qegħdin jilagħbu lob sabiħ ħafna. Jiġifieri u ovvjament qed jiġu ukoll għall-kampjonat Ingliż. Plus illi l-aħbar li ħarġet 15 ilu li xxukjat id-dinja tal-futbol Jurgen Klopp ħajispiċċa minn coach. Jiġifieri naħseb it-target tiegħu huwa li jagħlaq bi kbir u naħseb illi jirbaħ kull tazza. Però naħseb l-iktar ġixtimijiet li tisir enfasi fuqhom Antonella huma il-Milan u l-Liverpool. 6 Champions League Champions, il-Liverpool u l-Milan huma 7. Jiġifieri ħafna qegħdin
jistennew illi din it-tazza ħad tkun bejn Milan u Liverpool għalkemm jiena nemmen li Leverkusen huma ta' livell daqshom, però naħseb illi ir-raġuni illi din is-sena hija l-aktar waħda interessanti hija illi għandek timijiet li dejjem kienu protagonisti fl-Ewropa fosthom Milan u Liverpool illi ġew final kontra xulxin darbtejn u wkoll il-logħob kif qed jilagħbu il-Leverkusen. Jiġifieri naħseb kif qed inti il-livell fl-Ewropa League iva minn sena għal oħra qiegħed jimprovja għax kull tim qiegħed jarma players biex javvanza iktar fl-Ewropa għax ovvjament il-budget tal-klabb jista' jkun iffinanzjat aħjar, però din is-sena naħseb ħajkun hemm ħafna dettall tal-futbol li ħajtfu għajnihom fuq il-kompetizzjoni ħabba li hemm ġiex timijiet li huma ġganti fl-istorja tal-futbol Ewropew. Qabel ma nagħlqu Aaron u Patrick ir-rokna tas-supporter clubs rispettiva tagħkom aħbarijiet tistgħu ittuna mill-Napoli Club Malta u mill-Bayern Munich Supporters Club Malta jekk jogħġobkom. Aaron. Iva, illum il-ġurnata jiena m'għadniex involut uffiċjalment fil-klabb tan-Napoli. Is-sena l-oħra konna nifforma parti mill-kumitat u nistgħu li kellna sena mimlija daqs bajda u kont fortunat li kont fil-kumitat fejn erbaħna li wara 30 sena u kellna attivitajiet ma jifqat baqgħu għaddejjin kif is-sajf, naf li sħabi li bħalissa fil-kumitat għadhom għaddejjin b'attivitajiet waħda wara l-oħra, il-Facebook page il kollu dejjem tintelab xi attività ġdida, il-membri baqgħu jiżdiedu wkoll minn sena l-oħra u bdejna naraw ġenerazzjoni ġdida ta' supporters li qabel ma konniex naraw. Forsi qabel is-supporters li kellna kienu kollha tal-età tiegħi, ta' żmien Maradona. Issa għandna ġenerazzjoni ġdida ta' supporters u bdin noħdu gost għax ikun hemm wuċuħ ġodda jiġu għall-attivitajiet tal-klabb. So bekk inħeġġeġ anki l-sħabi supporters tan-Napoli li jmorru l-klabb u japprezzaw ix-xogħol qed jagħmel bħalissa l-kumitat u biex bekk il-klabb tagħna jkompli jitqawwa u jsir iktar b'saħħtu. Patrick? Minnaħa tiegħi għandna klabb li nħoss li aħna organizzati għalaqna sfortunatament l-20 sena kienet fil-Covid, allura mbagħad iċċelebrajna qisu sentej wara ma issa 22 and counting. U nħoss li kull sena mixjin il-qudiem, membership qiegħda tajba ħafna. Meta nintaqgħu il-klabb kull logħba tal-Bayern ikun tendenza tajba u atmosfera tajba, ma' attivitajiet dejjem naraw x'niffintaw, dal-aħħar kellna lotterija biex membru tagħna jista' jirbaħ żewġ biljetti għall-logħba tal-Bundesliga u saret insomma. U nista' ngħid ukoll li għandna relazzjonijiet eċċellenti ħafna mal-FC Bayern. Ġifieri aħna nirċievu anki l-biljetti tal-logħob tal-Bayern u pratikament kull logħba jkun hemm xi ħadd minn tagħna u ġieli jkun hemm demand qawwi, pereżempju għall-Klassiker hemm demand bħas-soltu bħal kull sena, hemm demand kbir ħafna biex jitilgħu. Ġieli kellna 30 fan li telgħu jaraw daw it-tip ta' logħob. Ġifieri sija bejn il-kooperazzjoni, sija bejn li għandna mal-FC Bayern, sija bħala membership, qegħdin tajjeb dan l-aħħar tajli ċuċata ma ftaħna kif għamilna l-opening ta' vetrina li kienet ilha ġejja dil-vetrina tajli vetrina toqgħodu tifirħu. Imma kellna ktieb kommemorattiv, dan huwa ktieb li kienu ħarġu l-Bayern meta għalqu 111 sena, kien xi ħaġa li ma kienx mistennija, dan ktieb huwa ktieb enormi. Jiżen 30 kilo u għandu l-qoxra il-kafer tiegħu huwa solid wood u dejjem ma spenajniex aħna għall-membri xtrajnieh fil-dana fit-2000 minn għalija 12 u jiswa 3,000 euro da biex niftehmu. Kienet sagrifiċċju kbir għalina u qatt ma spanajnieh għax ridna li dejjem ikonna dak il-post tiegħu meta fl-aħħar fil-klabb organizzajna b'tali mod li stajna nagħmlu vetrina. Għamilna din il-vetrina b'dan il-ktieb huwa centerpiece bħalissa tal-klabb tagħna. Ovvjament ma stax muru toqgħod tiftħu tqalbu għax
il-vetrini dejjem magħluqa ma minnilu d-dawla hemm xi souvenirs oħra ta' ċertu importanza tal-100 sena, tal-120 sena tal-klabb. U bekk ġifieri dejjem ħames screens issa fil-klabb, dejjem nippruvaw nżidu norganizzaw biex l-attivitajiet li nagħmlu l-flus illi naqalaw ikunu għal benefiċċju tal-membri tagħna. Tajjeb wis, grazzi Petri, grazzi Aaron, grazzi wkoll Roberto u lil Joseph tal-li llejla inaqdu magħna dan il-programm, grazzi wkoll tmur lill-sponsors tagħna li huma Beauty Wisdom il-Katalan, Game Breaker u Your Beauty Essence, fossoltu nħeġġiġkom biex tużaw is-servizzi ta' dawn l-istabilimenti għaliex indirettament ukoll tkun qed intejdu l-programm tagħna ikompli jikber. Infakkarkom li dan il-programm jekk forsi ħaqtuna minn issa minn hawn ftit ieħor se jkunu disponibbli wkoll fuq l-istazzjon uffiċjali tagħna ta' YouTube għal daqstant. Tinsew tafsu dik is-subscribe ħalli wkoll inkomplu intom ma titilfu xejn mill-kontenut li nkunu qed noħorġu aħna ta' kuljum u intom ukoll iżommu up to date mal-programmi kollha illi qed noħorġu. Joseph se jkun magħkom nhar it-tnejn għal review ta' Milan Napoli, biss inħeġġiġkom biex għada fis-sitta nittinaqdu ma' Lorjana Brinkat għal programm il-ġimgħa tal-Kamra Sportiva fejn matul dan il-programm l-announcer tagħna tkun qiegħda ttikom rendi kont ukoll ta' xi programmi ser joħorġu matul il-ġimgħa d-dieħla. Bota risposta jirritorna fl-istess ħin bħallum ġimgħa ser ikollna programm. Jekk ma jimpurtax jiena nixtieq ngħid grazzi sħabi li kienu magħna, nawgura l-ġimgħa tajba lil kulħadd. Ovvjament nispjera li Aaron il-ħasra xija ma jtemx bid-bissima fuq fommu. Mela, ukoll mbagħad. No comment, no comment. Aaron tirrispondi ħitnej waqt il-programm Joseph Life se jkun. Mela, nhar il-ħamis li ġej bottaw risposta jirritorna fl-istess ħin. Nħattrukom jissegwu l-programm tal-ġimgħa d-dieħla li matulu sejrin niddiskutu ir-riformi il-ġodda illi ser ikollna fil-kampjonat Premier l-istaġun li għadda din il-ġimgħa wkoll. Kellna dawn il-famużi riformi ġodda li naflu ħolqu kontroversja. Benji Flint fil-fatt talabna biex nagħmlu programm kien diġà fil-pipeline tagħna. Tin ukoll naħsbu biex ikollna wkoll naqra tajba dan il-programm għal-stant nhar il-ħamis li ġej fit-8:30 inaqdu magħna għal programm li jmiss mis-sensiela botta u risposta. Bil-bqija, aħna ntukom appuntament tal-għada fil-sitta ma' Lorjana Brinkat għal-ġimgħa tal-Kamra Sportiva. Jiena ma tfadalli xejn ngħidilkom għalissa li grazzi tal-li segwejtuna l-lejla, il-lejli tajjeb u doqsib. Saħħiet. Grazzi. Grazzi lilkom tajjeb. Risposta ġim wassal lilkom bl-isbaħ xewqat ta' Beauty Wisdom, il-Katalan, Game Breaker u Your Beauty Essence.